It-tnaqqis fid-dowmin fil-qrati hija xi ħaġa li qed jesperjenzawha mill-qrib l-avukat infushom. Waqt il-programm Pjazza, il-President tal-Kamra tal-Avukati George Hisler qal li l-imħalfin qed jagħtu iżjed sentenzi milli jidħlu hija xi ħaġa li qatt ma rawha qabel. Illum għandek imħalfin, mhux imħalfin, għandek ħafna qrati din jagħtu sentenzi iktar milli din jidħlu. U din hija importanti ħafna. Qatt ma kienet tiġri qabel. Fattur li qed iwassal għal dan ir-riżultat hija l-introduzzjoni tal-court attorneys, avukati b'esperjenza li qed jassistu lill-imħalfin fis-sentenzi tagħhom, miżura li fi kliem George Hisler żiedet l-effiċjenza fil-mod kif jaħdmu l-qrati. Hu pereżempju l-każ tal-ħatra tal-court attorneys. Aħna għall-ewwel kellna ċertu diffikultà biex mhux biex naċċettawhom tax bħala idea tajba u bsarna li jista' jkun li taħdem. Illum qed ngħid pubblikament illi daw ħadmu u kontribwew ħafna għal numru kbir ta' sentenzi li tingħataw paragonat ma' snin ta' qabel. Illum għandek imħalfin, mhux imħalfin, għandek ħafna qrati din jagħtu sentenzi iktar milli din jidħlu. U din hija importanti ħafna. Qatt ma kienet tiġri qabel. Żied jgħid li l-miżura turi kif il-flus biex jitjieb dan il-qasam qed jintefqu baqal. Bottom line hija illi meta inti tonfoq il-flus, jekk tonfoqhom tajjeb, ikollok riżultati. Quddiem miżura li qed tħalli l-frott, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li qed tkun ikkunsidrata l-possibilità li l-court attorneys ikunu estiżi għal maġistrati wkoll. Ħanaħdem biex dina ssir ħalli anke jkun hemm il-maġistrati li jkollhom il-court attorneys.